hemmhekk tidħol u tibda tinteraġix mad-disciplina fix-shelter. Eżatt. U jidher li wara shelter meta tmur programm dik id-disciplina terġa' tkompli tiġi iktar stringenti. Tiżdied ftit ieħor għax huma kif tidħol vera jkun hemm id-disciplina, però they have to ma tista' taqalbek mal-ewwel, fejn jew tuna ċans tissetilja toqgħod jekk ma dak l-ewwel programm tiegħek pereżempju, iżjed u iżjed, fimt it's a new environment, tgħix man-nies, tgħix man-nies li ma tafx, allura tibda tidra n-nies, hemm ma tibdix taqbel miegħu. Fimt, ma tibdaw daħlu l-grittura, ma għandek l-istruttura, biex inti tqum, biex inti tqaxxar leħja, kif tagħmel is-sodda, kif tagħmel id-dipartimenti, jekk inti taħsel, jekk inti laundry. Fimt? Tara hekk li spjega tal-ġurnata hekk. Tal-ġurnata il-shelter fis-7 ta' vlodu nqumu, nqaxxru l-leħja u 7:30 u dik bil-fors. Yes. Dik bil-fors. 7:30 on the floor. On the floor ġifieri tinżel mill-kmamar, fimt, u tinżel fem living area. Living area. U saħna ħafna barra. Kompleta ħafna barra. 8 breakfast. Bej 7:30 xed jiġri. Kafe, kulħadd mintu kafe u sigaret, fimt, tkellim fil-ħodu xejn, that's not relax. Okay. But fit 8 breakfast. M'hemmx tip ta' fall-in. No, it's not an actual fall-in. Mhux qed jgħoddu li għaw kulħadd u. Mela titċekkja hemm kulħadd li x'ismu, dak jiġi xogħol iċ-ċif imbagħad. ċifu għadak il-persuna li kunet il-mikrofon? Si, ċifu għadak il-persuna li kunet juqsib id-dar. Eżat kif għalek u għajza ġara. Għax nistaqbżilhom ikelmu kejku. Mela, il-ċifi fiex jagħmel dan il-head count? Meta jinżlu jagħmel ċert li jkun hemm kulħadd hemm, fimt? Ġifieri ma' 8 ma' 7:30 kun hemm kulħadd nieżel u ma' 8 kulħadd bil-qeda breakfast. Sewa. Issa, breakfast x'involvi, x'inkludi? Breakfast huwa toast u cereal, fimt? Okay. Yes, breakfast huwa toast u cereal. U dak tagħmlu ħintom jew? Nagħmlu ħahna għandna toaster, met jipprepara l-kċina minn għalek l-kċina li prepara l-breakfast, le, kulħadd ikollu darba breakfast, ġifieri minn ma breakfast irid jarma l-mejda. Jipprepara toast. Okay. Shelter, prepara il-ħalib, l-ilma fuq il-mejda, għal dar affarijiet. Mbagħad aħna breakfast u għal breakfast kulħadd inaddaf. U dak hemm rota, ġili mistilek, ġili mistilek. Ejja. Ġili, essenzjalment, jekk qed tifhem sew, in-nies li jaħdmu hemm mill-Caritas qegħdin hemm bl-iktar bħala monitoraġġ u bħala monitor and see, fimt, they can see how we're going, fimt. Però intom qed iġġestu għal id-dar u toperawha. In a way, yes, that's the nice thing about it, fimt. Okay. Ix-shelter fejn isira, mhux San Blas, le. Ġewwa San Blas xorta. Inti għandek kif tidħol mill-bini, għandek ix-shelter on the right, li la maqtu ħalija, u mbagħad għandek il-qija tinżel matri, għandek is-San Blas tibqa' nieżel għandek in-nisa. Okay. Ma quite big ta' ġifieri, mbagħad kif tmur San Blas compound B. Okay. Ġifieri mela tinżlu tagħmlu l-breakfast u mbagħad nassumi li għandkom xi tip ta' responsabiltajiet. Mbagħad għandna l-medication, tajjeb għax ukoll il-medication, u mbagħad nitaraw naqra room run. Tajjeb, u kif ninżlu. Room run ġifieri jiġi da ċifi u jibda. Le mhux iċ-ċifi, f'dal-każ il-shelter l-istaff. Okay. Tajjeb jitiraw fuq, iċċekkjaw il-ħwejjeġ li marruq il-buttuni, marruq il-zip, li s-sodda edha marruqa bl-envelope, fimt? Il-komodina msaħta. Fimt iċċekkjaw, mbagħad tinżel isfel u jkun hemm il-pre-morning meeting. Kemm komuni li jitilgħu l-istaff u jsibu xi ħaġa li hija ħażina? U tsiru, speċjalment fil-bidu, anka li kont nħalaq nsib is-sodda maqluha fil-għodu, per eżempju. Għax ma tkunx għamilta perfetta, l-ura, ma fil-faġġi li saqsejtu l-istaff. Meta tħares l-ura għalfej ma konx tagħmilha perfetta? Jinnaf kun għad nil-qum, per eżempju, kultant minn flok nagħmilha naqlaħħa kif suppost, naqbad nagħmel hekk. Ta' malaj, nattija minn għalija, minn għalija ħat ma jinduna, ovvjament, jindunaw. That's the whole point, too. Njaf kamera għadi over and over again. They have one job, Julian, one fucking job. Mela, tlaqna?